L-assessjar kontinwu li hu parti importanti mill-qafas nazzjonali tal-kurrikulu qed jiġi implementat mill-livell primarju sas-sekondarja biex għall-ewwel darba din is-sena se jkun inkorporat fir-riżultat tal-O Levels. F'dan il-jiem, l-istudenti li jinsabu fil-fażi tal-O Levels għadhom kemm irċivew ir-riżultati tal-assessjar tagħhom li se jservihom bħala parti mit-30% tar-riżultat finali tal-SEC. L-iskop tal-assessjar kontinwu u li jipprovdi valutazzjoni holistika u kontinwa tal-proċess tat-talim tal-istudenti u mhux biss fuq l-eżamin nifsu imma wkoll fuq il-proċess tat-talim fit-3 snin ta' qabel. Fil-livell primarju, il-continuous assessment u integrat fl-attivitajiet ta' talim ta' kuljum. Bekk, l-allima jivvalutaw lill-istudenti permezz ta' parteċipazzjoni fil-klassi, proġetti, preżentazzjonijiet u osservazzjonijiet. Għalhekk, b'mod awtomatiku, din l-istrateġija tgħin biex jiġu identifikati fejn l-istudenti jeħtieġu aktar appoġġ. Fil-livell sekondarju, il-continuous assessment jsir aktar strutturat, speċjalment fis-snin finali, jiġifieri bejn id-9 u l-11 sena. Dan jifforma dak li jissejjaħ school-based assessment u jikkontribwixxi għal 30% fil-valutazzjoni finali tal-istudenti. Dan l-assessjar jinkludi xogħol prattiku, komponenti orali u dawk miktubin, fost l-oħrajn. L-integrazzjoni tal-assessjar fis-sistema tas-SEC jew is-Secondary Education Certificate tappoġġja valutazzjoni aktar ġusta, tnaqqas id-dipendenza fuq eżami wieħed u tenfasizza ħiliet bħal ħsieb kritiku, il-kreattività u l-problem solving. Mitlub jikkummenta, il-Ministru responsabbli Clifton Grima tenna li l-proċess huwa aktar ġust mal-istudenti u l-ħiliet tagħhom. Dan il-metodu biex ngħidu hekk ġdid ta' assessjar qegħdin nassiguraw li matul is-sena kollha wieħed ikollu idea tajba fejn huwa b'saħħtu l-istudent fuq livell akademiku imma anke fejn għandu l-possibilità li jtejjeb diversi aspetti tal-perkors akademiku tiegħu. U allura dan it-tip ta' assessjar jassigura li l-ewwel nett l-istudent ma jiġix iġġudikat fuq dik is-sija biss tal-eżami imma jiġi ġġudikat fuq numru ta' ħiliet oħra b'diversi aspetti li jistgħu jkunu bil-kitba jew anke orali u nkella aspetti ta' riċerka matul is-sena kollha.